Il-Ministru Michael Falzon ma jridx jiskuża ruħu f'isem il-Gvern li jagħmel parti minnu dwar l-eżitu xokkanti tal-inkjesta maġisterjali dwar il-mewta traġika ta' Mirabel Falzon. Dan hekk kif matul il-jum tas-Sibt tħabbar li ġiet konkluża l-inkjesta maġisterjali dwar din it-traċedja, inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Antoine Ġus Bonnici li konkludiet li minkejja l-fatt li saru ta' rapporti mill-Kunsilli Lokali, NGOs u ċittadini privati. Dawn ir-rapporti intilfu fil-burokrazija u l-awtoritajiet tal-Gvern, bil-konsegwenza li Mirabel Falzon, tfajla ta' 22 sena, tilfet ħajjitha waqt li kienet qed tom. L-inkjesta konkludiet fi kliem sempliċi li b'negliġenza tal-Gvern ma sarx xogħol meħtieġ fuq il-batterija ta' reħama u eventwalment waqa' l-ġebel u sfortunatament wassal għal mewt ta' Mirabel Falzon. Iżda minkejja din il-konklużjoni jibsa, il-Ministru Michael Falzon surrealment għażel li attakka lil Net News u jdaħħal il-parteġjanizmu fit-tweġiba tiegħu li ma' Ministru spiċċa mifni f'battibek ma' dan l-istazzjon minflok sempliċement skuża ruħu mal-familja li ħajjithom inbidlet għal dejjem. Qed insaqsik, jekk tiskużawx ruħkom bħala Gvern, għaliex l-eżitu ta' din l-inkjesta sab illi dak illi ġara sar minħabba traskuraġni u burokrazija żejda min-naħa tal-Gvern. Qed nipprova nsaqsik jiena bil-mod kalm kollu possibbli. Jekk bħala Gvern u xter tiskużaw ruħkom għall-inqas mal-familja tagħha. Ħanerġa' nirrepeti mod kalm forsi daqsxejn anke iktar minnek. L-ewwel qed nuri s-solidarjetà tajjeb għax mewta traġika tibqa' dejjem mewta traġika. Li ddawwar mewta traġika bħal dik fi prova tagħmilha ballun politiku naħseb li mhux xieraq għall-ġurnaliżmu. Però ħadd tiskuża ruħek? M'għandix xi nżid. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret is-Sibt li għadda ommu missier tfajla flimkien mal-avukat tal-familja Konrad Borġmanxe insistew li ma nistgħux nibqgħu ngħixu f'pajjiż b'attitudni qisu xejn mhu xejn bħalma rajna f'każijiet oħra simili bħal dak ta' Ġan Paul Sofija fost l-oħrajn, gvern insensittiv li jibqa' ma jiskużax ruħu. Fuq ta' Mirabel ġifieri mhux se tiskużaw ruħkom bħala Gvern. Matthew Polidano għal Net News.